Nilabu bis-seba' noti l-quiz show fuq One Radio li għanqal interess kbir matul is-sajf li għadda wasal fil-finali tiegħu. Kif 4 finalisti se jikkompetu fl-aħħar programm li jixxandar it-tnejn mis-seba' ta' filgħaxija l qudiem. Matul kull episodju l-parteċipanti jridu jippruvaw l-għarfien tagħhom fil-mużika fl-inqas ħin possibbli. Wara l-aħħar episodju tal-ħamis li għadda fejn saret l-aħħar semifinali, saru magħrufa l-ismijiet ta' dawk li issa jridu jaffrontaw lil xulxin għall-premju finali. Xejn inqas minn mini cruise għal żewġ persuni fuq bastiment tal-MSC. Nilabu bis-seba' noti li beda fl-ewwel ġimgħa ta' Lulju li għadda tella sensiela ta' programmi ġimgħa wara oħra fil-fażi tan-knockout minn fejn ikkwalifikaw 8 minn total ta' 16 il-parteċipant għas-semifinali. Imbagħad minn kull wieħed mill-4 programmi f'din il-fażi ħareġ rebbieħ kull darba. Dawn huma l-parteċipanti Amy Xkembri, Sandra Zammit, Mendi Spanjol u Josef Kabelleri. F'kummenti li għaddew l-4 finalisti l-koll esprimew il-gratitudni tagħhom għal din l-esperjenza eċitanti, waqt li faħru anke l-organizzazzjoni mill-aqwa u awguraw li jkun hemm iżjed programmi simili l-qudiem. Il-moħ wara dan il-quiz u David Muscat, blajnuna ta' Etienne Mikallef li hu l-quiz master u l-kopreżentatur Ray Grek. Magħhom jinaqdu wkoll Kozet Baldacchino u Xana bħala parti mit-tim tal-produzzjoni.